L-istazzjon 1 se jkun qiegħed jibda skeda ġdida ta' xandir. L-iskeda hija mfassla wkoll biex tagħti wens lill-familji Maltin u Għawċin kollha f'dan iż-żmien ta' sfida. Iċ-Chairman Eżekuttiv ta' One, Jason McAuliffe, spjega li fost oħrajn dan l-istazzjon se jkun qed ixandar mill-ġdid fost l-aqwa drama lokali tal-aħħar 25 sena. Mill-ġimgħa d-dieħla u matul ix-xhur ta' April, Mejju, Ġunju, One se jkun qed ixander xejn anqas minn 120 siegħa ta' drama lokali, l-aqwa drama lokali uħud minnhom klassiċi fl-aħħar 25 sena. Drama bħal Wenzu Rosi, Il-Klikka, Ġiżel, Klassi Għalina, Is-Salib tal-Fidda u tant oħrajn jibdew kuljum mit-2 sal-ġimgħa mis-sija ta' wara nofsinhar sal-4 ta' wara nofsinhar. Minn barra dan u minkejja diversi sfidi, dan l-istazzjon se jxandar ukoll produzzjonijiet ġodda. Fil-fatt, minn nhar it-tnejn se jirritorna staġun ieħor il-programm Licorice b'avventura ġdida. Kien faċli ħafna li ngħidu Licorice din is-sena jinqabes. Insistejna, għamilna sagrifiċċju kbir u se jkun qed jixxandar biex iżomm kumpanija lit telespettaturi Malti u Għawċin li bħalissa kollha jekk mhux kollha ħafna minnhom fil-maġġor parti tagħhom ikunu qegħdin jistennew ħafna kumpanija l-familja kollha fuq l-istazzjonijiet lokali. Jason McAuliffe semma wkoll li One se jxandar ukoll verżjoni oriġinali tar-Rock Opera Ġensna li kienet saret f'Ħaġar Qim fl-1984. Dan fil-waqt li fl-okkażjoni ta' Jum il-Ħelsien One se jkun qed juri dokumentarju ġdid dwar din il-kisba storika. One se jkun qed iżomm ukoll l-appuntamenti tiegħu permezz tal-Kamra tal-Aħbarijiet, kif ukoll ixandar konferenzi tal-aħbarijiet mill-awtoritajiet tas-saħħa u l-Gvern brabta mal-imxija tal-Coronavirus. Is-Sur Mikallef innota li dan qed jirrikjedi impenn straordinarju mill-ħaddiema ta' One. Ir-ringrazzjamenti tiegħi minn qalbi lil ħaddiema kollha tal-istazzjonijiet One, tar-radju u tat-televiżjoni. Dawn huma żminijiet daqstant diffiċli għalina u għall-familji kollha tagħna bħal dak kollha li qegħdin iseguna hemm barra. Ma naturalment aħna għandna obbligu li nżommu din il-kumpanija tagħna lit-telespettaturi tagħna il-ħalfa li għamilna l fuq minn 25 sena ilu li dawn l-istazzjonijiet se jkunu hemm fi żminijiet isbieħ u fi żminijiet anqas isbieħ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.